X'konnessjoni hemm bejn il-litterizmu finanzjarju u s-saħħa fiżika? Fil-waqt li hu veru li l-flus ma jixtrux il-kuntentizza u sanqas is-saħħa, ċertament jiddeterminaw uħud mill-aktar għażliet importanti pax-xiri ta' djar, l-maniġjar tal-familja u tfaddil. Kien għal dan il-għan il-Bank Ċentrali Ewropew nidaqeb l-għan huwa doppju li tixpruna jixin iżjed b'saħħtu bi sfida bbażata fuq il-mixi. Uffiċjal mill-Bank Ċentrali ta' Malta qalet li ma' kull distanza kompluta l-app awtomatikament tibgħat xi aħbar, fatti u kurzitajiet bbażati fuq id-dinja finanzjarja, pariri sempliċi dwar investimenti, lezzjonijiet bażiċi dwar l-maniġjar tal-flus u kurzitajiet oħrajn marbutin mal-finanzu tfaddil. Din pal apps oħra li titrekjalek l-steps tiegħek se tkun qiegħda titrekjalek l-steps li tagħmel kuljum, imma parti minn hekk ukoll inti se tirċievi notifications darba jew darbtejn fil-ġimgħa. Mela x'inhu ma dawn il-notifications? Inti se tirċievi dik in-naqa ta' pop-up li fil-ġimgħa ser tgħidlek naqa' informazzjoni fuq investimenti, budgeting, loans, self. Spjegat l-aħbarijiet se jkopru diversi aspetti marbuta mal-litterizmu finanzjarju, bħal għarfien bażiku dwar kif persuni jqasmu aħjar finanzi, pariri dwar protezzjoni u ħarsim mill-frodi, kif wieħed jevita dejn eċċessiv u pariri dwar it-tfaddil b'investimenti b'saħħithom u informati. Qalet li abbinata ma' din l-app hemm ukoll taqbida fuq skala Ewropea, bir-riżultati jitħabbru fl-aħar ta' April.